L-aħħar Kunsill Ewropew meqjus bħala l-aktar kruċjali għall-2025 għaddew mar b'konklużjoni dwar finanzjament tal-Ukrajna. Filwaqt li l-attenzjoni kienet kollha fuq il-mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Robert Abela, il-ħidma f'Dar Malta kienet ilha li bdiet ħafna qabel ma nxtellu l-kameras u bdew it-taħdidiet madwar il-mejda. TVM News tkellem ma' rappreżentant permanenti Malti għall-Unjoni Ewropea Neil Kerr dwar it-tħejjiet għas-summit. Aħna nkunu qed nagħmlu x-xogħol preparatorju biex imbagħad il-mexxejja jkunu jistgħu jieħdu d-deċiżjoni finali mingħajr ma jqogħdu jitlu f'ħafna teknikalitajiet. Ikun proċess daqsxejn laborjuż, ġifieri fuq id-deċiżjonijiet li ħajġu meħuda llum inna mis-sajf bejn wieħed u ieħor niddiskutu proposti varji, options varji u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jiġu l-liġijiet fuq l-imwejjed tagħna u hemmhekk inkunu qed niżguraw illi bħala pajjiż dak kollu li nkunu qed naħdmu għalih, dak kollu li jista' jaffettwana naraw illi jaffettwana bl-aħjar mod possibbli. TVM News taqsa xi tkun il-ħidma tar-rappreżentanza permanenti Maltija waqt li jkun għaddej il-Kunsill. Natura tad-diskussjoni tant hija sensittiva li l-mexxejja laqqas huma ma jkun possibbli li jkollhom mezzi elettroniċi magħhom. Ġifieri l-informazzjoni li toħroġ minn dik il-kamra hija limitata ħafna. Aħna ovvjament inkunu qed nagħmlu ħafna diskussjonijiet bejn kollegi biex naraw f'liema xejra qed tieħu diskussjoni f'liema direzzjoni sejra u ovvjament inkunu hemmhekk għad-dispożizzjoni tal-mexxejja tagħna. U la darba l-Kunsill ta' Diċembru spiċċa u l-konklużjonijiet kienu ċari, x'kien il-pass tar-rappreżentanza permanenti? Pass li biex nawgurar il-kollega tiegħi li jmorru għall-vakanza u għall-erba' tim ta' bistrieħ lil minn hekk. Il-ħidma tkompli, ovvjament il-mument li l-mexxejja jiddeċiedu fuq il-metodu u mbagħad hemmhekk aħna min-naħa tagħna rridu niżguraw li dak il-metodu jittranslate jissarraf f'dokumenti f'liġijiet illi permezz tagħhom inkunu nistgħu inwettqu dak li il-mexxejna tagħna nkunu wedu. Apparti il-Prim Ministru r-rappreżentanza għandha rwol kruċjali u tagħti appoġġ lill-Ministri li attendu l-Kunsill tal-Ministri matul din is-sena. Ir-rappreżentanza permanenti tattendi wkoll laqgħat tal-Coreper li jarbel il-proposti tal-Kummissjoni Ewropea u jipprova jsib ftehimiet u kompromessi bejn gvernijiet nazzjonali.